Inselmulkom, jienu Karlo nilqawkom għat-tielet programm Vale. Diġà wasalna fit-tielet wieħed, Karlo. Diġà wasalna fit-tielet wieħed. Kemm jiġri żmienu? Qed jaġġel ħafna, is-sajf daqt jgħaddi. Ekku, jiena naf li llum inti wkoll għandek proġett interessanti għalina, però għandna wkoll ħafna mistiedna interessanti. U se nibda propju biex ngħidilkom min huma l-mistiedna tagħna minn hawn ftit ieħor se niltaqgħu ma' Giselle u Vanessa illi se jkunu qegħdin ikellmuna fuq il-wormeries. Ħansiru nafu x'inhuma wormeries, ma stajniex insibu l-kelma bil-Malti għaliha, però nista' ngħidilkom illi se nkunu qegħdin nużaw il-ħniex f'dan il-proċess. U ma se jkollna lil Daniel illi kien magħna wkoll fil-ġimgħat li għaddew u llum se jkellimna fuq il-batteriji użati u l-effett li għandhom fuq l-ambjent jekk ma narmuhomx fejn u kif suppost. U fl-aħħar imbagħad se nlaqgħakom ma' tfajla ħelwa gustuża, hija kantanta, però jiena ltqajt magħha permezz ta' YouTube video li hija għamlet u li fih kienet qed tispjega kif nistgħu inneħħu ftit mill-makeup żejjed u l-kosmetiċi illi jkollna u x'se nagħmlu bil-kontenituri tagħhom. Nafu kemm jiġġenera plastik il-makeup. Jiġifieri dawn huma kollha suġġetti li se nittrattaw illum, però inti rajtek ġejt armat bħas-soltu, Karlo. Iva, fil-fatt illum biex xufi. Grazzi Marko x'kempli tal-li tiġi għalija u twassandijaw bl-affarijiet u qiegħed wara l-kamra sjambla naqra ta' Flor Medicare ukoll. Veru, dejjem jgħinna. Grazzi Marko. Mela, illum ħanbidlu naqra ftit anke l-format ta' fejn kun is-soltu jiena. Sewwa. Bażikament, ir-rokna tiegħi sellif ta' ftit lill-mistiednin tagħna u wara hemm nkun qed niddiskutu kif nistgħu insebħu l-ispazju ta' barra tagħna, ġifieri jekk hux ġnien, jekk hux gallerija, jekk hux bejt, u anke jekk forsi ħammorru barbecue biex insebħu l-ambjent tagħna b'affarijiet li diġà għandna ġoddar. Idea tajba, jiena naf li inti għandek ġnien kbir u sabiħ. Allura għandek il-post, però nispera li settina wkoll ftit idejat għal min għandu ġonna ftit aktar żgħar ukoll, pereżempju min għandu l-gallerija biss, pereżempju, jew terrazzin. Dawn l-idejat huma kollha tajbin għal kull spazju anka fuq ġewwa jekk trid, ġifieri mhux bil-forsa l barra, imma l-idea ta' naqra arja barra fil-għaxija, jekk hux gallerija, jekk hux bejt, jekk hux bitħa, jekk hux ġnien, jekk hux ħdej il-baħar, jekk hux fil-kampanja, l-importanti ovvjament dejjem l-iskart li niġġeneraw ma nħalluhx hemmhekk. Nieħduh magħna mhux nagħmlu l-borża u nħallu l-borża. Eżatt. Biex nuru eżatt fejn kunu qattajna s-serata. Għax sfortunatament huma xeni li narawhom ta' spiss pajjiżna. Iva. Karlo, mela jiena se nħallik tibda hawnhekk u xek. U semmur fejn mistiedna tiegħi ħalli nara x'inhi din il-wormery. Inti taf x'inhi wormery? Għadni le, għandi kull xi biex inkun naf. Mela ħammur ħanajdlek. Hello, Vanessa u Giselle, nilqakom miegħi. Giselle hija fil-fatt għallima u Vanessa hija l-SC, it-tnejn mill-SPMC, mill-iskola ta' Sant'Agata, Rabat u xek. U llum ġejtu miegħi hawnhekk propju biex nitkellmu ftit fuq il-wormeries. Però illi bħala prodott tagħhom joħroġ il-kompost. U xek. Mela, naf li inti, Giselle, qed tagħmel studju fuq din il-ħaġa. Spjegana daqsxejn kif ġietek l-idea, x'inhi wormery. Ok, mela jiena sente ilu erġa' bdejt nistudja. Qed nagħmel PhD. Għamilt bħali inti. U dejjem kien għal-qalbi it-talim ta' xjenza ma' tfal iż-żgħar. Allura ddeċidejt li nagħmilha fuq school wormery. Imma mhux biss nallimhom biss fuq il-ħniex, imma wkoll jitalmu dwar l-ambjent. Sewwa. U jqattaw żmien barra outdoor area biex jilagħbu iktar barra. Illum it-tfal jqattaw ħafna żmien quddiem il-computer u it's not healthy, allura speċi bis-saħħa tek qed iqattaw iktar żmien barra u jitalmu dwar in-natura wkoll. Tajjeb, mela lantana u fil-verità illi nibdlu l-iskart tal-ikel li jibdlilna jiġifieri il-ħafna drabi narmuh kif qed naraw anki hawnhekk ġibtilna ftit minnu inti u x'vera qiegħed fil-kontenitur hemmhekk illi nibdlu dan l-iskart f'kompost permezz ta' ħniex. U Vanessa fil-fatt ħadet l-eżempju tiegħek u għamlet waħda d-dari wkoll u se naraw kif l-eżempju tiegħek ikaxkar għax se jkun anke student minn tiegħek ċkejken illi wkoll għamel xi ħaġa ta' dan it-tip. Mela, Giselle nistgħu nibdew kif tibdiha din il-kaxxa? Kulħadd jista' jagħmilha u xejn. Aħna infatti qed nużaw kaxxa tal-ħaxix. Eżatt, tal-frott, li ma jfx għalfejn toqgħod tixtri kaxxa tal-plastik. Ħallejnilha naqra
toqba hawnhekk. Tajjeb. Importanti li tħalli naqrax, hemmhekk joħroġ il-worm tea minn taħt. Worm tea, x'inhu dal-worm Worm tea? tea, dik it-televa biex ikollok dik l-ispazju jaqa' ġo container, kontenatur. Il-worm tea huwa likwidu nutrienti ħafna għal-pjanti. Ġu dak tista' U dan se joħroġ jiskula fil-fatt naraw l-istampa tiegħek. biex joħroġ, se joħroġ wara xahar, għandek 6 xhur sew. Tajjeb, orrajt. Ġifieri tippanikjaw xek ma joħroġ mill-ewwel. U laqas trid twaddab lilu direttament. Importanti li tħaltu mal-ilma. Tantu sinjur fin-nutrienti. Fil-fatt dak il-likwidu li joħroġ jiena kont qed naqra li trid tħallat parti ma' 10 partijiet ilma, u xek. Għatti 1/3 u ta' fliexkun 1/3 u komplement bl-ilma. Xil-kella taħraq il-pjanti u toqtolhom. Tajjeb, mela x'għandna bżonn biex nibnu din il-kaxxa? Mela kaxxa tal-injam qedtuli li jistgħu jintużaw ukoll, pereżempju kontenituri li ma nużawx pereżempju xi banju antik u xek. Banju ta' żingu min għandu area kbira, pereżempju xi ħalqa, tista' tużaw banju, tista' tużaw ukoll pellets. Pellets. Pellets tal-injam. Li huma injam li insibuh komuni, ħafna minnkom ukoll naf li jużawh fil-fatt anki biex jagħmlu amara tal-ġnien, Karlo jista' jkellim iktar fuq. Qed juri dik li bdejt il-proġett biha jiena. Il-proġett bdejta b'kaxxa bħal dik. Ġiet magħmula minn injam ħażin, ġifieri li konna qed nużaw, u għamiltilha tieqa bat-tfal tal-iskola ħajkun jista' jaraw il-proċess tal-vermiculture, dak li għajdulu, vermiculture. Tajjeb, u naf li inti għamilt kaxxa bħal din f'kull sena tal-primarja, u xek. Eżatt. U it-tfal iġibu l-ikel mid-dar huma jiġifieri l-fdalijiet tal-ikel tagħhom u jitimgħuhom huma l-tniex, l-duti It's a whole school approach issa ġiet. Infatti bdejna bil-year 1 għax il-proġett biss kien iffokat fuq il-year 1, imma mbagħad ħajjar kulħadd. Eżatt, u kull klassi kienet iġġib l-ikel tagħha mid-dar jew mill-lunches li jkun fadal u jpoġġuha according mal-kaxxa tagħhom tal-klassi. Tajjeb, u hekk ma jinħelix l-ikel, għax din hija xi ħaġa importanti immens. Mela Ġiżel ħanħallik tibda xi-ħin dejjem jiġu warajna. Shredded paper. Sewwa. Kulħadd jista' jsib shredded paper. Importanti li ma jkunux glossi, għax il-karti glossi kollhom ħafna kimika, jiġifieri karti mqatta. U ma jkollhomx kulur ukoll. Kulur huwa ħażin. Dawk huma kollha sustanzi li jikkontaminaw. Dan huwa ħaxix ħażin, għamalar put skook. Sewa, jiġifieri ħaxix niexef mill-ġnien. mill-ġnien. Mela, l-ewwel għamilna toqba fil-kaxxa u mbagħad għamilna saf karti mqattajn, shredded paper u fuq ftit ħaxix milli jkollkom fil-ġnien stess, jiġifieri kollox se jintuża. Issa, dan il-ħamrija, tista' jaraw, ma nafx jekk jista' ara kemm hu iswed, dan huwa kompost li jagħmel il-ħniex. Dak milli ħareġ minn din kaxxa jiġifieri. Il-kaxxa fejn li l-ħniex mill-ħaxix, daw jiklu l-ħaxix u l-frott. Hemmhekk qegħdin naraw ukoll stampa tal-kompost, iva. U l-kulur huwa skur ħafna. Daw jgħidulhom castings, il-ħmieġ tal-ħniex huma castings. Ok, mela jiena ħanitfa' dan hawnhekk. Tista' tibda bħarmrija normali imma u xek. Le, tista'. Hawn min jixtri ġifieri dak il-ħamrija, jew tal-ġnien. Ma jidher jiena użajt dala kelli dal-da. Bat għandi l-ħniex hawnhekk ma nafx jekk tistgħux. Ħanipprova noħroġ xi wieħed minnhom. Ħa toħorġu f'idejk jew forsi nistgħu. Jekk jidher. Għax huma jinżlu il-ħniex meta tpoġġhom se jinżlu l-isfel u fil-fatt hekk tinduna għandhom ġuħ jew le. Meta jkollhom il-ġuħ jerġgħu jitilgħu fil-wiċċ ħalli jfittxu li kelli tkun poġġejtilhom. U hekk għandna l-ewwel wieħed. Huma homor, they are called red worms. All right, huma ħniex apposta. Hemm ta' posta, compost worms jisimhom red worms jew tiger worms. Okay, they have diverse names. Mela, din nista' nitfaħħa wkoll. La jiena difa mingħajr żejt. Hija tixxi mhux hekk? Tixxi paper. I can throw it in. U tagħmlilhom is-sodda. U jkun parti mill-ikel tagħhom. Mhux hekk Ġiżel. Tistgħu titfgħu gazzetti wkoll u kartezzina. X'affarijiet li jkollkom l-aqwa mhux bil-kulur. Tajjeb. Issa, x'nistgħu nitimgħuhom dawn titixxarabhom mhux hekk. Mela qabel ma nitimgħuhom. Mhux ħanxarab ħafna imma jridu jkunu mxarbin. Għax ikella nxarab kull mawġ, ġifieri xarbu naqra hekk. Għax huma jħobbu joqogħdu f'postum ħafna. Allura importanti li min jitħajjar jagħmel din il-kaxxa li jisaqquhom jitfawlhom l-ilma kuljum kważi, issa bħalissa l-iktar fis-sajf din is-sħana. Ekku. Mela, importanti wkoll impoġġuhom fid-dell.
Eżatt. Aha, Ma mhux fi xemx nistgħux fix-xemx diretta. għax huma jħobbu dlam ukoll ħafna. U ħana nitfawlhom l-ikel u Mela xejn dawn, l-ikel, jiena xhur tal-banana, karotti, dulli li kelli tal-lum ġibtom hawnhekk. Minn dan ikonna kemm iritu ħafna minna nsingergru illi jekk inħalluh id-dar dan it-tip ta' ħaxix jiġbed in-nemus. U allura jekk inti qed tużaħek u tħalliha l-apert, allura se tkun mhux qiegħed ġewwa fid-dar tiegħek imma qiegħed barra u qed isir xi ħaġa li hija sustanzjuża u m'għandekx għalfejn tixtri iktar jew plant food jew inkella fertilizzant tal-pjanti tiegħek. U xek. Issa importanti, jekk taraw jibda jinġema ħafna nemus, ifisser li qed titfawwis ħaxix, ħaxix ħażi frott. Frott Sewwa. l-iktar li jiġi fin-nemus. Iġifieri jew tixtru iktar dut biex jiklu iktar malar jew tnaqsu mill-ikel. Sewwa, Għax jiġifieri ikella huma jinġema stess nemus. il-ħniex stess se juruk kemm se jieklu. Għaliex jekk jifisser li inti tibqa' tsib ħafna ikel fil-wiċċ, dak ifisser li l-ħniex mhux qed ilaħqu qed titmaħħom iż-żejt, qed iżoqhom iż-żejt. Anka Skola, xi jħobbu ma jħobbux. Per eżempju, kont se ngħidilkom x'tista' Pereżempju, titfa'. indunajna kemm jiena u kemm Ġiżel li xħitnilhom il-qoxra tal-patata u l-qoxra tal-patata ma kiluha qatt baqgħet dejjem hemm. Tajjeb, mela ċużi wkoll. X'ma nistgħux intuhom, ma jistgħux jieħdu laħam, ma jħobbuħx il-laħam, xhur tal-lumi u l-arinċ għax huwa aċetus u ma jieħdux pjaċir bih. Żejt ma jistgħux jieħdu, ġifieri jrid ikollok kompost għalik id-dar u ieħor għalihom. Jiena nħobb niġborhom tagħhom niġborhom ġaborza u nitfaħħa fil-friġġ għal meta jkun imisni nitmaħħom. Ma nitmaħħomx kuljum. U ma juruk għax inti meta ħatqalleb il-kaxxa ħatara l-ikel u allura jkun ifisser li Ġifieri il-kaxxa titqalliba tiċċekkja mhux tqalliba. Idealment, ma tħallix il-frott hekk mikxuf. Għandna da wara. L-ewwel dak. Li huma wkoll affarijiet li kieku se jintremew. Eżatt. U daw jevitawlek li jiġu n-nemus. Tajjeb, tatti kollox. U huma wkoll jieħdu pjaċir bihom għax ikunu fid-dlam. Xejnek ikun jista' jara aħjarek. Tajjeb, u din tista' tħallija kwita fil-gallerija jew f'xi post fil-bitħa kif qed taqtaħħa ftit mill-art, anki pereżempju tista' tuża kontenituri bħal daw biex tagħmilhom taħsa u xejn. U tollija fuqha ħalli tkun pereżempju maqtuha mill-art, issa ovvjament tipprova ssibilhom tnieq hemmhekk qegħdin nurukom eżatt tara kif tiksija b'dak il-kartun tal-bajk. Tista' tuża xi ħaġa oħra jekk ma jkollokx kartun tal-bajk. Gazzetti wkoll. Gazzetti. Tajjeb. All right, ġifiri, wieħed irid ikun aktar juża r-riżorsi li diġà għandna. U jiena nixtieq illi nilqamana issa wieħed mill-istudenti tagħkom il-Liam illi għandu 5 years u li ħal eżempju ta' Miss Ġiżel u Miss Vanessa u għamel il-wormery tiegħu. Liam, hello. Hello. Wow! Din il-wormery tiegħek jiġifieri inti għamilta? Ija. Ara xeħlew. U ti fejn iżomma Liam? Fej tamila d-dar? In the living. In the balcony, għaw? In the washroom. In the washroom. Għax għalli li fil-gallerija tijaw ma toqodlux. Ħanurikom daqxejn dan il-proġett tal-Liam. Eja, let's hold it like this, Liam. Ara Liam, per eżempju, għaddatta propju għall-spazju tijaw. U għallura flok uża kontenitur kbir għamil qasrija. U b'dil qasrija u tefa l-istess proċess li għamlet Miss Ġiżel, allura jiklu ħafna daw il-worms. Jiklu? Xittijom jiklu? What do you get? Carrots? Banana peels and lots more. Bananas? Banana peels and lots more. Wow, kemm int bravo. Isqot attent ħalli ma tuqaħiex tajjeb. Thank you for coming, Liam. Jina nishtiq illi nirringrazzja lilkom l-ewwel ħaġa illi ħdejna hija ħtibqa' magħna trid. Nirringrazzja lilkom bħala għalliema illi tagħtu wkoll eżempju sabiħ lill-istudenti tagħkom għaliex araw daqsxejn Liam għandu 5 years u diġà qiegħed jidra japprezza illi m'għandniex naħlu ir-riżorsi li jkollna. U fil-fatt għamel dan il-proġett tiegħu stess, anka għandna xi ritratti tiegħu ma nafx jekk hux diġà rajtuhom illi qiegħed fil-bitħa tiegħu jagħmel propju din il-wormery. Hemm wara ħnieżel se jeritihom l-ilma mhux veru. Ara how nice,
Emmi, emmek tistaw taraw x'għandha ġewwa, qed naraw anki xhur tal-bajt illi jistgħu jieklu. Mela, Liam, I want to give you a little present. I know you don't have place, so I'll keep this. All right? And you take your little present. It's a little frame. Let's show it to our viewers. It's a little frame that Carlo did for you. Tassa, here, put your photo. Put your photo holding the wormery. Tajjeb? Thank you for coming. Mela l-wormery tiegħek kanħamlu hawnhekk ħalli ma nkissruhiex ukoll u lil Vanessa u l-Ġiżel għandna wkoll żewġ rigali għalikom illi għamlilkom Carlo. Mhux kbira biżejjed biex tagħmlu wormery fiha. Però tistgħu iżommu affarijiet oħra illi tixtiequ intom. Grazzi tal-li kontu magħna, nifqu għal ftit momenti ta' riklami, ibqgħu magħna għaliex għandna aktar informazzjoni interessanti għalikom fuq Vale. Lura magħna hawnhekk fl-istudio kif qed taraw Carlo neżal ġlek u metti dejħa xogħol mill-lider u allura ħammur minnu fih deħ għax mal-ewwel daqqa ta' pinzelli jagħti. Il-proġett jibda jinbidel mill-ewwel, Carlo, illum qedtilna li se nagħmlu affarijiet biex inżebħu il-ġnien tagħna. Eżatt, kwalunkwe spazju barra u anke fuq ġewwa dan jiddependi l-gosti tagħna kif nagħmluh. Illum fil-fatt il-proġett li bdejt kombinazzjoni jaqbel ħafna mal-libsa li libsa llum. Vera, l-kulur kemmu eżatt. Sabiħ Issa ħafna mela bħala tijuli, ħalli mbagħad impinġi s-sandli bih kif pinġejt il-boots inti. All right. Ħalli jiġi jaqbel darb'oħra. Tajjeb, jiġi sabiħ. Avolja jaqbel ta' żarbu mal. Pero fil-fatt spirajtni għax kelli sandli u kien għal-qalbi ħafna u ġini tilef il-kulur u ddeċidejt li nagħmel kif qed li inti. Tajjeb. Mela, dik hija qasrija. L-ewwel persuna konvertita. Jien naħseb hemm ħafna għaliex mill-kummenti sbieħ li battunna fuq Facebook ukoll indunajna li ħafna minnkom ukoll tawa għal dawn il-proġetti. U allura qed nistidnukom jekk veru għamiltu daw il-proġetti u għandkom xturuna, ibatulna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook li jisimha Vale, għamlu like, ibatulna hemmhekk u aħna forsi matul is-sensiela wkoll ikonna ċansi li nuru uħud mill-proġetti illi tibatulna intom. Mela, Carlo, dik il-qasrija Mela, din il-qasrija. Fil-parti li jmissu mbagħad fl-aħħar parti ħanurikom kif tagħmlu blending. Ġifieri naqbdu ġiex kuluri u kif ħanisfumaw żewġ kuluri f'xulxin. Imma x'għamilt naddafta qabel? Naddafta iva. Tajta xkatlatura. Kellha bżonn tindifa sewa x'kienet mitluqa fil-ħamrija, allura kelli bżonn. Waħda minn dawk illi xintara tajt daħan armija. Eżatt. Imma mbagħad kemm nurikom ftit kif tisfumaw żewġ kuluri f'xulxin. Jiġifieri meta tuża żeba ta' dan it-tip għandek bżonn undercoat. Le m'hemmx għalfejn. Iż-żeba diretta. Eżatt, hija għandha sealer f'dal każ huwa pot tal-plastik, allura minnu fih mhuwiex porus. Imma jekk ikollok bħal dan pereżempju fix-xkun tal-fuħħar, l-aħjar tagħmillu sealer qabel biex inti tifranka milli joqgħod jixroblok iż-żeba. U jixrob l-ilma fil-fatt jekk tinnota l-kulur anke tal-fliexkun differenti jew għax kien hawn l-ilma. Allura tal-ilma jibda joħroġ, iwa, blending naturali. Imma fuq din in-naħa għandi wkoll ftit affarijiet li nistgħu nagħmlu. Kemm huma sbieħ. Issa jiġifieri din nista' ngħidilkom jiena, qasrija minn daw il-komuni ordinarji. Araw daqsxejn x'ħoloq minnha. Eżatt, din hija kull ma għamilt hawnhekk tajt bażi ta' kulur, waħħalt din il-forma, dawn issib tixtrihom jew kellha tista' tagħmilhom inti bil-white clay, bil-tafal abjad, toħroġ il-forma twaħħalha tħallija tinxef u tiżbuħ. U mbagħad toħloq dal-effett. Li xi darba ħaturina kif inkunu nistgħu noħolquh ukoll. Eżatt, ħafna minnu huwa dry brushing jgħidulu, ġifieri inti jkollok il-pinsell bil-kemm ikollok żeba fuqu u tagħti fuqu pereżempju il-gold li ħriġt fuqu hawnhekk dan il-kulur debi neħriġtu bekk. U fej jeħel, jiġifieri bħal meta jkollok isu pinsel xott u tgħaddi ħafifek u fej tolqot tkun il-qatt. Eżatt, l-importanti li l-pinsel ikun kważi niexef, ġifieri ma jkollok kważi żeba xejn miegħu. Sewwa. Issa, dan ovvjament biex tagħmel iqsari fih. Issa di tkun żeba li tajba l-barra, ma jew inkella Żeba idealment, żeba tajba l-barra jew inkella jekk ħatuża żeba oħra l-importanti li tissilja wara. Ma nużawx verniċ ta' żejt
għax nafu li Kollox water-based, u L-importanti li jkun water-based biex kemm jista' jkun l-ewwel ħaġa ma nieħdux il-fumes aħna meta nkunu qed naħdmu bih. Sewwa. U wkoll nibżgħu għall-ambjent għax fejn jkun hemm żeba taż-żejt, ikun hemm riskju li anke biex naħslu l-bnietzel, eċċetera, jkollna bżonn ċertu tip ta' kimika u meta nħaltuha mal-ilma nkunu qegħdin inħammġu anke l-baħar eventwalment meta jintrema minn ġo sink. Però jkun hemm min saqsini u saqsewna wkoll. Jekk ħadd tużaw water-based u se tpoġġiha barra biex xita mhux se tinħall. Le għax l-inti l-importanti jekk tkun water-based, hemm żeba water-based li diġà għandha sealer ġo fiha. Okay. Ġifieri inti mhux ħajkollok problema li ħadd titqaxxar. L-importanti li jkollok il-bażi tax-xogħol maħduma sew. U f'dal każ tindifa xkatlatura ħafifa. Sewwa biex jaqbad ftit iktar mal-plastik illi ikun le. Eżatt. U f'dal każ qasrija tal-plastik ukoll tajta xkatlatura ħafifa biex iż-żeba ma Taqbad titqaxxar. iktar. Eżatt. Issa din Mela, din hija ħaġa vera sempliċi. Din hija poġġa manta taraċ. Tajtila biċċa minna, ħafna minna fil-fatt maqtuha fi 3 biċċiet. Ekku. Imma użajt din il-biċċa biex ħloqt gandlir żgħir. sewwa. U hawnhekk nistgħu npoġġu x-xemma fil-wiċċ fil-fatt fejn dil-biċċa ta' fuq hija għatu Qed nara sew jien. iva huwa tapp huwa għatu ta' botta żeba. Biżgur ma jintremix. Mela, F'dal flukar każ- mejnieh il-botta żeba għamilni hawnhekk. Eżatt, u fl-istessin ħajżomm il-differenza bej ix-xemma li tkun qiegħda ċarxar fuq linja Ekku. u żomm posta hawnhekk u tinqala iktar faċilment jekk ikonna bżonn naqalaw ix-xemma meta tkun dabet. U laqgħet nitkellmu fuq affarijiet li vera ma tistax tari mihom, kombinazzjoni. Dil-ġimgħa kont qed nikol ġo restorant u ftit ilu fuq Pinterest rajt proġett ta' dan it-tip. U għetlu isma' jekk ikollok ftit xhur tal-gandofli, tal-oysters, żommhom li. U fil-fatt tani ftit mhux ħażin u rnexxieli noħloq din. Jiġifieri xejn speċjali fil-verità, però tista' tintuża biex iżżomm jew iċ-ċriket tiegħek fiha, jew titfa' xi affarijiet żgħar. Kull ma għamilt jiġifieri kelli kif għallimtni inti fej qiegħda. Kelli daw l-istampi żgħar ta' kreaturi tal-baħar għax ħassejt li għandi nibqa' fuq it-tewa tal-baħar u kif għallimtni inti d-darba l-oħra l-ewwel dlikta bi ftit glu, mbagħad tajt waħda minn daw u poġġejta fuqha Eżatt. u għattejta bil-glu u ġiddin. Jiġifieri ħafna. diġà tallimt xi ħaġa jiena, jiġifieri. Inti taf ħafna imma ma tammettix li taf tagħmel Insomma, inti għallimtni. Malajr l-aħħar żewġ affarijiet li għandna, Mela, issa Karlo. hawnhekk għandna vażett, dan huwa vażett ta' salza tal-ħġiġ. Ordinarju totali kien qabel sar. Ordinarju kien trasparenti, neħħejtlu l-sticker, żbajtu u għamiltlu din l-istampa fuq il-wiċċ biex ikolli tema tal-ġnien. U hawnhekk għandi 4 werqiet artifiċjali, imma dan jista' jintuża anke pereżempju għal sukkulenti jew għal kaktus. Inti tpoġġi l-ħamrija, tpoġġi s-sukkulenta u darba kultant ittija ftit ilma. U anke toħloq dak per eżempju m'għandux stili tal-ħxiex aromatiċi d-dar u jġibhom Eżatt. friski minn tal-ħaxix, tuża kontenitur ta' dan it-tip u tpoġġihom fih. Jien għandi ħabta nagħmilha bil-clean, bil-rosemary. Per eżempju, naqta' il-biċċi ta' rosemary u nħallihom fil-kċina ġo ftit ilma, ġo kontenitur sabiħ hekk u meta jkolli bżonn immur u nieħu minn hemm. U l-aħħar waħda hawnhekk għandna din Mela, ta' qabel il-kaxxa. tal-aħħar. Eħe, Ta' qabel tal-aħħar sewwa. ħamrikom dan huwa fl-ixkun tal-ilma tal-ħġiġ. Kull ma għamilt żbajtu u għamilt Kien trasparenti wkoll? Kien trasparenti. Jista' jkun iva. fl-ixkun tal-imbit. Dan biex impoġġi xemma fuqu, sa dawn huma affarijiet li biex nsebħu l-ambjent tal-ġnien jew tal-gallerija jew tal-bejt. Imma nistgħu nieħduhom ukoll magħna pereżempju din il-baħar meta nkunu qed nagħmlu barbecue biex noħloqu dik l-atmosfera sabiħa. In style nkunu qed nagħmlu għal-barbecue. Huma b'affarijiet li nkunu ġasibna d-dar. Veru, veru. U tiskanta kemm jibidlu f'affarijiet sbieħ. Jiena nħobb, pereżempju, meta jiġu xi mistednin id-dar, inlestilhom xi ħaġa hekk xi sorpriża żgħira u ntilhom magħha Iva, dik kont bħala nagħmilha souvenir wkoll. tas-serata. Hija xi ħaġa li lilhom ukoll tagħmilhom konxi illi kienet xi ħaġa li forsi kienet se tintrema u verament ġiet f'xi ħaġa sabiħa. U din hija injam tal-pellets u xekk Dak qed huwa nara għanjam tajjeb. tal-pellis maqtuħ biex jiffurmajt il-kaxxa li għamilt ġast da jgħidulu dry brushing ukoll ġifri naqbad iż-żeba imbagħad imsaħħt biex tabbajt l-injama. Mbagħad Sewwa. għamilt din l-istampa tajt tal-wax biex tiskura ftit u mbagħad biex inti agost għamiltilha din
zigarella. Iż-żigarella, il-lazz. Il-lat, eżatt. Ġifieri dawn nistgħu nagħmlu kull qies u kull forma tagħhom. Daqsxejn kreattività kull ma jkollok bżonn, però llum semmejt ħafna tekniċi differenti anke dan huwa race stenciling ħadd tkun qed turina matul ukoll is-sensiela tagħna kif se nagħmluhom Iva, qegħdin nagħmluh ukoll. Mela jiena għalissa se nħallik ħalli tkompli bil-proġett tiegħek nifqu għal ftit mumenti ta' riklami. Ibqgħu magħna għaliex wara se nkunu qegħdin niddiskutu xi ħaġa interessanti ħafna. Il-batteries u x'isir minnhom la darba ma nibqgħux nużawhom. Lura maħna għadna kif rajna kif nistaw nibdlu l-iskarta li keltana f'kompost li jkun tajjeb imbagħad biex nitimaw il-pjanti tagħna. Rajna lil Karlo illi beda wkoll il-proġett tal-lum illi se tkun qasrija illi bja nistgħu nżejnu l-ġonna tagħna u tagħna ftit idejat ukoll ta' kif nistgħu nużaw affarijiet illi diġà għandna biex insebħu l-ġonna tagħna u hemm ħafna iktar x'wieħed jiddiskuti però l-ħin dejjem kontrina u issa nixtieq bi pjaċir nerġa' nilqa' miegħi lil Daniel. Daniel, grazzi tal-li rġajt ilqajt l-istedina tagħna u llum qegħdin naraw iċ-ċarġjat, għanajdlek. Iċ-ċarġjat għaliex propju qoddimna għandna għażla ta' batteriji, fil-fatt dawn il-batteriji li għandek f'dan il-kontenitur ġabuhom Vanessa u Giselle li kienu magħna fl-ewwel parti tal-programm għaliex li kienu ilhom snin għandi nipprova nara fejn se narmihom. Jiġifieri mingħajr forsi ma sabet fejn tarmihom, Giselle kienet konxja illi m'għandix tarmihom bla doċċ. Allura, x'inhu l-parir tiegħek dwar il-batteries? Ekku, ovvjament importanti ħafna li ma jiġux mormija bla doċċ. M'għandniex nitfgħuhom fil-borza sewda u inqas fil-ħamrija sewwa. Ekku, proset. U fil-fatt hawn ħafna kontenituri f'Malta u Għawdex li dawn nistgħu nieħdu daw il-batteriji li m'għandniex bżonnhom iktar għax kunu spiċċaw, nkunu użajnihom. U fosthom tista' ssibhom f'supermarkets, f'ironmongers, ġo skejjel ukoll ġo kunsilli lokali. Bażikament meta inti kollok ammont ta' batteries li għandek bżonn tiddisponi minnhom tajjeb kif għadt inti minflok fil-borża sewda jew fil-kampanja, toħodhom f'daw il-kontenituri u mbagħad dawk il-kontenituri jinġabru u tibda ħajja ġdida għal daw il-batteriji li tkun spiċċat il-ħajja tagħhom fid-dar tagħna. Fil-fatt affaxxinanti l-ħaġa, jiena qatt ma rmejthom, jiena dejjem kont waħda li nżommhom. Aħna hemmhekk qegħdin naraw il-filmati wkoll ta' x'isir minnhom daw il-bettri. Il-bettri fil-verità minn xi xini magħmula. Mela, l-batterija ovvjament għandek tliet components fiha, għandek il-materjal ta' ġo fih il-kimika li tgħin biex l-enerġija tingħata lil prodott. Sewwa. Mbagħad għandek il-biċċa tal-metall li qed taqqad kollox flimkien u għandek ukoll element ta' plastik ġewwa din il-batterija li mbagħad meta inti ovvjament qed tiddisponi minnha dik meta nġabbret tiġi magħżula skont it-tip ta' batterija. Fil-fatt qegħdin naraw, kont se nsaqsik x'tip ta' batteriji jinġabru? Kollha jinġabru? Iva, kollha jibdew mill-iktar żgħar dawk biex niftehmu l-button cell li tissibhom ħafna drabi fl-arloġġi. Sewwa. U jibqgħu tilgħin sa batteriji ta' karozzi li għandna waħda hawnhekk u kif ukoll batteriji kbar ta' forklifters. Kollha, jiġifieri kull tip ta' batteriji tal-mobiles. Iva, batteriji tal-mobile, tal-laptops, daw kollha jinġabru biex imbagħad jiġu riċiklati. Naħseb għal batteriji tal-karozza hemm post fejn tista' toħodhom mhux hekk u l-oħrajn minn mobiles sa affarijiet oħra jistgħu jintefgħu f'kontenitur wieħed kif semmejt inti fis-supermarket. Ħafna drabi il-batteries tal-karozzi jispiċċaw jew f'ġo petrol stations jew għand il-mechanics. Sewwa, aħna wkoll se nkunu qegħdin naraw filmati ta' kif jiġu riċiklati dawn il-batteriji. Issa inti għatli illi jsiru xi ħaġa oħra. Ovvjament kif tkellimna ħafna drabi ngħidu meta materjal ikun imħallat ma jiġix riċiklat. Issa l-batteries kif qed inti magħmuli minn plastika, ċtu, kimika, allura x'isir minnhom hekk? Mela, bażikament kif qed naraw tajb fil-filmat, daw meta ħajġu esportati għax Malta nesportaw dan l-iskart wara nippakkjawh tajjeb, jitqattaw u il-plastik imur għalih. Fil-każ tal-karozzi iċ-ċomp imur għalih ukoll u mill-plastik nispiċċaw jew jerġa' jiġi proċessat u jerġa' jsir parti minn plastik minn bettri oħra. Il-cover tal-bettri tispiċċa minn plastik li kien minn batterija antika. U ċomp jerġa' jikkontribwixxi biex issir batterija oħra. L-istess għal batteries iż-żgħar. Hemm każijiet ukoll fejn il-metall li nieħdu mill-batteriji li jiġu riċiklawhom jispiċċaw pereżempju ġo barbecue set. Allura aħna minn xi ħaġa li jarmejna qed nagħmlu prodott ġdid
li qed jikkontribwixxi biex ma nużawx riżorsi. Fil-fatt wieħed mid-dokumentarji kien qiegħed jgħid li issir furketta pereżempju mill-metalli li joħroġ mill-batteriji. Jiġifieri huma jitnatfu ma jibqgħux materjali tossiċi. Jgħaddu minn proċess ta' temperaturi kbar, ġifieri għoljin, u dak il-kimika li inti kellek titlaq u ovvjament tkun tista' terġa' tutilizza. Ovvjament hemm proċess biex jissalvagwardja l-health and safety tal-prodott. Fil-fatt hawnhekk għandi din il-batterija partikolari, hija batterija illi bdiet ma nafx naqbad ngħidilha jiena tħammeġ jien ngħidilha, imma fil-verità dak x'inhu? Beta ħireġ il-materjal il-kimika li hemm ġo fiha. Ħafna drabi ngħidu li huwa meta nkunu d-dar ngħidu ħareġ l-aċtu. Sewwa hekk. Fil-verità mill-batteries żgħar ma joħroġ aċtu, ma joħroġ alkaline, ġifieri huwa kimika oħra. Fil-fatt għalhekk ikun jisimhom alkaline batteries ħafna drabi. Xort ovvjament jagħmel ħsara x'anke inti meta għandek pereżempju remote control u ħareġlek l-aċtu inti qed tagħmellek il-ħsara. Fil-fatt ukoll dak tista' tirranġa jew il-prodott tista' tibqa' tużaħ billi tnaddafhom, tagħmel pereżempju minħabba li huma alkaline tagħmel ftit żgħira jew lumi jew ħall, tħallih jinxef u mbagħad timsaħa u tista' terġa' tibda tuża il-prodott pereżempju remote control tagħmel battery. Dik ma kontx nafa jiena, ħafna drabi kont naħseb li ma tibqax taħdem anzi. Le, tista' ovvjament biex tkompli iżżid il-ħajja. X'tagħmli jiġifieri ftit lumi? Jew lumi jew ħall. Għax huwa aċtu kontra l-alkaline jew ħall li huwa aċtu wkoll. Titfgħu fuq il-fejn inti kellek dak qisu l-frak abjad u inti mbagħad tħallih jinxef, timsħu u bażikament suppost jitlaq. Jekk ikun iktar aggressiv, tista' wkoll jgħidulek tuża toothbrush biex inti tnaddaf. Importanti li tilbes lingwanti u tilbes nuċċali protettiv biex inti ma tagħmilx ħsara lil idejk jew il-lajnejk. Hemm xi statistika li tafu pereżempju kemm jinġabru batteriji f'Malta għal meta qabel ma kemm jinbijaw pereżempju? Ekku, bażikament, ovvjament, il-batteriji jinstabu f'ħafna prodotti, jiġifieri. Niddependu fuqhom kważi. Ekku. Kieku m'għandniex la mobiles, la għandna computers. Eżatt, la l-microphones li libsin bħalissa, ġifieri dawk huma kollha batteriji. U allura bil-forsi tużhom, l-importanti hija li meta tlesti minnhom tiddisponi minnhom tajjeb. U fil-fatt, meta nikkumparaw l-istatistika ta' x'qed niġbru x'kien jinġabar fil-passat, pereżempju fl-2015, bejwetura kienu jinġabru 800,000 batterija minn dawn iż-żgħar meta tikkumpara. 800,000. 800,000. Is-sena l-oħra. Id-doppju ta' kemm hawn nies Malta. Eżatt. Is-sena l-oħra nikkalkulaw bejwet ieħor li nġabru 1,800,000, jiġifieri f'temp ta' 4 snin bdejna nġabbar iktar u iktar batteries. Issa x'inhi qed nużaw iktar batteries jew saret iktar kuxjenza taħseb? Għandek żewġ affarijiet. Ovvjament il-popolazzjoni mill-2015 sa issa kibret. Imma ma kibritx bl-istess ammont li kiber l-ammont ta' ġbir, għax inti meta tikkalkula titkellem fuq iktar minn 200,000% iktar li qed niġbru. Allura nemmnu li apparti li ovvjament ġi ġeneratna iktar batteries, imma wkoll hemm iktar kuxjenza, hemm iktar postijiet fejn tisponi minnhom b'mod tajjeb u n-nies qed jitgħallmu iktar. Mela dawn jiena ħantihom lok biex impoġġuhom ukoll fil-kontenitur tagħna għaliex fl-aħħar ta' sensiela ħaniżnuhom ukoll ħalli naraw kemm il-kilo batteriji nkunu ġbarna mingħand il-missiedna tagħna. Daniel, parir żgħar forsi għal min qiegħed jisma'na ta' kif nistgħu nestendu l-ħajja ta' dawn il-batteries. Mela, għandek żewġ affarijiet tista' tagħmel, tista' tiddeċiedi li tinvesti f'rechargeable batteries li hija batterija li għandha l-istess użu, imma tista' tagħmel recharge tagħha ġifieri jkollok charger apposta u minflok tuża darba din tista' tuża kemm il-darba x'tiċċarġja meta tkun lest minnha tiċċarġja u tkun qed tuża riżorsa darba riżorsa tkun użajt darba għal ħafna drabi, allura tifranka milli tarmija mal-ewwel. U hemm ċertu batteries li anke tista' tiċċarġhom il fuq minn 500 darba. Jiġifieri ara tkun frankajt 499 batterija. Forsi tixtrihom u ftit iktar fil-bidu ma fil-verità qed tinvesti. Din l-istess bħal tal-maskri disposable meta tinvesti f'waħda li ma talmiex mill-ewwel. U kif ukoll, pereżempju aħna kulħadd jikkomplejna lil batterija tal-mobile l-ewwel li titlaq. Veru, ħafna drabi. Hemm ħafna tricks li tista' tagħmel, pereżempju li inti mhux meta qiegħed 50% taqbad u tmur tiċċarġjah, tħallih jiġi kemm jista' jkun l-isfel fil-persentaġġ u mbagħad tiċċarġjah jekk jista' jkun sa 100%, jekk tmur toqgħod tiċċarġjah kwarta terġa' tneħħih, inti l-batterija tgħaddija minn taħt ċertu stress, allura qed tnaqqas il-ħajja tagħha.
Idea tajba. U forsi anki nagħtu każ illi pereżempju meta nkunu ħanażlu mobile, nażluh bil-batterija li tkun tista' tinbidel għax hawn minnhom li tkun parti integrali mill-mobile ukoll. Daniel, grazzi ħafna tal-li kont magħna, nixtieq li konna aktar ħin, però l-ħin jaħrab, ma naħseb li tajtna wkoll informazzjoni sħiħa dwar x'għandna nagħmlu bil-batteriji. L-importanti tarmuhomx fil-borża sewda, imma sibu post fejn tistgħu toħduhom u mbagħad minn hemmhekk imorru r-riċiklaġġ. Grazzi Daniel, niltaqgħu fil-ġimgħat li ġejjin ukoll, nifqu għal ftit momenti ta' riklami, imbagħad l-aħħar mistiedna tagħna magħha se nitkellmu dwar l-industrija tal-kosmetika. Grazzi tal-li qed terġgħu żommulna kumpanija għall-aħħar ftit tal-programm. Nħeġġukom biex tagħmlu like fuq il-Facebook page tagħna Vale għaliex hemmhekk ukoll se nkunu qegħdin nestendu l-materjal li nagħmluha u ntukom aktar informazzjoni illi forsi ma nkunux ilħaqna għamilna fil-programm tagħna. Karlo, illum qed tuża teknika differenti, qed tagħmel il-blending. Iva. X'jiġifieri? Bażikament qed nisfuma żewġ kuluri f'xulxin. Għażilt żewġ kuluri partikolari għal raġuni partikolari. L-ewwel ħaġa provajt noħloq xi ħaġa sajfija. Sewwa, rid tqabbilha mal-libsa tiegħi? Ukoll. Allura użajt isu is-sema kif tkun f'ħinijiet partikolari tal-ġurnata u anke kif jirrifletti l-baħar. Isu ramelu l-baħar fil-fatt. Fil-fatt, eżatt, huma rramelu l-baħar u jiena li qed nagħmel din jgħidula horizontal blending, jiġifieri qed nisfuma bil-mindut. U kif qed tagħmel? Mela l-ewwel tagħmel. Li qed nagħmel. L-ewwel li għamilt tajt passata il-kontenitur sħiħ kulur wieħed biex ikolli bażi fuq ix naħdem. U mbagħad tajt passata bil-kulur ir-ramel. U mbagħad meta niġi biex nisfuma. Sħiħa le minn nofsa l-isfel. Skont fejn iridu. Kemm tixtieqha orjenti. Kif qiegħda hawnhekk fil-fatt, kif tidher hawnhekk. Dan in-nofs. Isu ħadd terz mill-oli tagħha. Imbagħad kemm nagħmel ftit mill-kulur. Dal-każ ftit mill-kulur aħdar jew akwa. Ftit mill-kulur ieħor. Illi t-tnejn jkunu għadhom imxarbin u friski biex niftehmu. Eżatt, u mbagħad ħanaqbad il-pinsel u nitla' u ninżel biex nisfuma kif irrid jiena. Allura b'dan mod jiena qed noħloq din l-isfumatura fejn qed tinnota iż-żewġ kuluri qegħdin jitlu ġo xulxin. U mbagħad meta jibda jinxef jibda jinħoloq dak l-effett isek qed tara ir-rifless tal-baħar ġej lejk meta inti tkun qiegħda fuq xi ramla. U aktar milli bis-sfumatura issa tkanġi wkoll jiġifieri. Iva, għax li għandek il-kuluri qegħdin jitlu ġo xulxin u qegħdin jagħmlu kontrast u ma bejnietom għax inti tista' tuża l-kuluri li trid bażikament. Ekku, aħna għażilna daw għax fetilna nażlu daw jiġifieri. L-unika trik żgħir li hemm bżonn nieħdu ħsieb meta nibdew nużaw il-pinsel biex nisfumaw jekk forsi l-kamera turina wkoll hawnhekk hawn iż-żewġ kuluri. Ġifri fi għaw il-pinsel għaw il-ramel hawnhekk u l-akwa. Allora meta niġi biex nisfuma dejjem iżommu pareċ. Eżatt, dejjem nimxi skont il-kuluri li hemm fuq il-pinsel. Tajjeb, jiena ħanħallik tkompli għaliex il-mistiedna li miss qiegħda tistennini. U għandi kurżita jien ukoll niltaqa' magħha. Jessica, insellimlek, grazzi. Grazzi tal-istedina. Grazzi tal-ilqajt anzi l-istedina tagħna. Jessica Magro hija żagħżugħa, kantanta, però jiena kif qedtilkom iltqajt magħha wara li rajt YouTube video tagħha illi fuq hi kienet qiegħda tispjega x'għamlet bil-makeup li għandha. Jiena naħseb għandi makeup daqshekk ukoll. U naħseb kull mara li qed issegwina qed tajti la jien ukoll għandha ħafna makeup. Jessica, kif ġietek din l-idea hekk illi Dak ftit ilu jiena xi xarejn ilu rrid nagħmel decluttering organization tal-makeup kollu li għandi. Kelli makeup li kien ilu għandi mindu kelli 14-il sena, issa għandi 30 sena ġifieri. Jien għandi minnu naħseb ukoll. Għadda ħafna żmien u kelli ħafna minnu li kien skadut. Allura irrid neħles minnu dan b'xi mod. U waqt li kont qed nisbarazza bdejt ngħid kif ħanalmih. Ara x'ħela. Ħafna ħela u armejt ħafna spiċċajt. U minn hemmhekk bdejt nagħmel ir-riċerka tiegħi u qdert nagħmel video fuq żgur ħalli għal darb'oħra meta nerġa' nagħmel dal-proċess innaqqas ir-rimi u anke nies oħra jkunu jafu x'għandhom jagħmlu. U allura għamilt riċerka tiegħi u ħloqt dan il-video u ġibt affarijiet miegħi wkoll. Ekku, jiġifieri ara hawnhekk ġabitilna sample tal-affarijiet illi ħanitkellmu dwarhom. Allura inti ma din namra tiegħek lejn l-ambjent, din il-kuxjenza kollha hekk. Minn dejjem kontek minn meta kont tifla minn ġabek hekk.
Ifimni, jiena trabbejt f'ambjentek li nagħti każ li nieħu ħsieb l-affarijiet ta' madwar. Il-ġenituri tiegħek Il-ġenituri jiġifieri. tiegħi rabbewni b'dan il-mod, anke eżempju noħorġu qatt marmejt barra, qatt marmejt mal-art. Mela allura- bħali. Hekk, U ma nistax għalija ħaniħu l-opportunità ngħidha illi nkun qiegħda bil-karozza wara xi ħadd. Iwa, u nara aħjar. U nara aħjar minn xi ħaġa mit-tieqa. Jiena npaqqilhom, Inkun anke ġifieri jien npaqqilhom. Issa ma niflaħiex, ma naħsibx li huwa ġir li jixirqilna bħala poplu. U mbagħad fi żmien l-iskola, jiena kont l-iskola sekondarja fi żmien sa 2010. Allura konna narmu ħafna karti, ma kienx hemm dik l-awareness fuq ir-riċiklaġġ. Allura dejjem kont ngħid il-lara naqra x'ħela stret narmu dal-karti kollha. U allura dejjem kienet fija din ġo moħħi tnewden fuqha. U issa qlibta fuq din ħaġa. issa. Mela, kellimna daqsxejn, hawnhekk qed naralek palett pereżempju, dik fiha normalment aħna nisa nżommu l-eyeshadow. Eżatt, issa di vera diffiċli biex tirriċikla l-għennet sewda. Il-plastik iswed vera diffiċli biex jiġi riċiklat huwa kważi impossibbli allura jintrema. Apparti minn hekk huwa materjal imħallat, mixed waste, ġifieri għandek il-prodott, għandek il-mera, għandek anke l-aluminium ġo fih, ġifieri di jekk ma tkunx taf iżżar magħha inti diffiċli ħafna tispiċċa tintrema. U ħafna drabi forsi narmu wkoll ċertu affarijiet fil-borza ta' riċiklaġġ li mhux suppost imorru hemmhekk u jista' jkun illi anke nagħmlu kontaminazzjoni tal-proċess kollu avolja dan jiġi separat mbagħad anki fi bnadi oħra. Imbagħad għandi dan maskara u dan il-bot dan ukoll suwett da parti minn hekk biex taħslu vera diffiċli li tista' forsi żomm il-biċċa ta' fuq li tuża l-eyelashes u żomma bħala brush flok tixtri brush tuża il-biċċa ta' fuq u żomma lik imma l-parti ta' taħt sakemm ma tnaddafix vera sew apparti minn hekk li sewda ma tistax tagħmel xejn, ġifieri dik titmur fil-borza sewda. Eżatt, dan ukoll is-swed imma flok tarmih tista' tużah tagħmel ilma ġo fih jinnaf xi prodott li tuża u tagħmel reuse tiegħu. Xi kultant daw l-automizers hekk vera jkollok bżonnhom anki għal affarijiet żgħar ġieli anke biex fid-dar, anything, tista' tibqa' tużah dan, ġifieri. Però jekk tkun se tarmih, importanti ngħidu xi ħaġa partikolari għax il-pompa u xejn. Eżatt, il-pompa hija mħalta mixed waste ukoll, ġifieri ukoll titiżarma, ġifieri ma tistax taqbad u tarmija kif inhi. Titiżarma l-ewwel u mbagħad tarmija. Qed ngħidu għal fliexken li huma trasparenti. Daw il-pompi iridu jiżarmaw, imma il-kontenitur riċiklabbli wkoll, ġifieri daw tajbin mbagħad minn naħa l-oħra. Issa, lipsticks, apparti li suwet, imma kieku mhux suwet ukoll, inti taħseb eżempju li jkun spiċċa meta tkun użajtu, li jkun spiċċa fil-verità jkun qed tfadallek ħafna prodott ġewwa. Veru. Sakemm ma taqalawx iż-żarmaħ ukoll vera diffiċli biex tirriċikla. Jiena li għamilt nirriċikla it-tokka, it-tapp, u l-bqija jkolli narmi sfortunatament, ġifieri. Jiġifieri naħseb tajjeb ukoll li nagħmlu l-għażliet meta nkunu qegħdin nixtru. Eżatt, qabel ma tixtri tgħid ħalli ma nażlux is-swit, il-packaging, ħalli nuża lipstick ieħor. Jekk nista'. Eħe, jew inkella jekk taf li għandek ħafna lipsticks l-idea li ma tixtrix ħafna. Kont se ngħidlek jiena għaliex bla ma trid l-industrija qiegħda magħmula b'tali mod li iġġalek tixtri. Ħafna drabi, sfortunatament, ħafna mill-pakketjar tal-oġġetti ikun magħmul biex propju iħajjarna nixtru. Allura id-dannu li jkun qed isir fuq l-ambjent huwa doppju għaliex il-kumpanija qed tuża iktar pakketjar biex inti tara l-prodott sabiħ. U fl-istess jien ħafna minnu kif qalet Jessica ġieli ma jkunx riċiklabbli. Però l-għażliet tagħna wkoll imorru biex nażlu prodotti illi forsi issa qed isiru aktar organiċi. Pereżempju, waħda mill-iktar affarijiet illi iniġsu l-ambjent huma il-cotton buds. Dak li natfu id-dnejna bihom. Hawnhekk jiena qasadni nixtri cotton buds tal-plastik, sibt dawn cotton buds tal-bambu, anka il-packaging tiegħu tal-kartun, ġifieri da qas fih xejn plastik. Veru, għax ħafna minnhom ikunu f'kontenituri tal-plastik. Ġifieri din hija alternattiva vera tajba, pakketta 100, xorta kważi l-istess prezz. Ġifieri l-għażla tagħna importanti. Qed naralek ukoll dawk il-fliexken. Iwa. Da kien ta' foundation huwa tal-ħġieġ u fuq tal-plastik da tista' terġa' tużah u huwa riċiklabbli wkoll.
U dan ukoll dan fih body lotion ġo fih u abjad da beħsibni nerġa' nużah. Iżommu għal xi ħaġa. Mela issa taħnejlek x'nagħmlu, issa da wieħed minnhom partikolarment, dak ħadd tfadallek x'tużaħ allura ħanħalik tużaħ. Però da la użajtu lesta, flok narmuh, sentuh il-Karlo, ħalli naraw se joħloq minnu l-ġimgħa d-dieħla ħanajdlek għandu biċċa xogħol għax mhux xi kontenitur kbir. Imma żgur li naħseb ħajsib xi ħaġa interessanti x'jagħmel bih. Issa naraw intuħ biċċa xogħol. Qed intuħ ix-xogħol, jiġifieri qed jagħmlilna rigali għal mistednin tagħna, jiġi jagħmel il-proġetti hawnhekk ħassib is-set. Jiġifieri għena ħafna. Jessica, jina nixtieq nirringrazzjak ta' din il-kuxjenza li qiegħda tqajjem anke permezz tas-social media. Hija xi ħaġa sabiħa ħafna inti żagħżugħa, il-ġenerazzjonijiet iż-żgħażagħ iż-żgħar huma dawk li jistgħu jagħmlu differenza anki aħna, jiġifieri il-ġenerazzjonijiet il-kbar għaliex u ilha tqum il-kuxjenza x'jiena nista' ngħid li l-kuxjenza tiegħi ġiet mill-mama tiegħi wkoll li hija ta' ġenerazzjoni oħra però hi wkoll għaddiet daw il-valuri għandi u allura huma affarijiet sbieħ. Naħseb illum rajna ġenerazzjoni sħaħ minn ommi għallijem iż-żgħir iċkejken illi ġi bil-wermeri tiegħu hawnhekk qegħdin naraw kif kulħadd qed jipprova jagħmel l-almu tiegħu biex nagħmlu differenza. Jessica, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Vera interessanti, keep up your good work u jiena issa se jkolli nħallik. L-ewwel ħaġa ħamur nagħti dal-Karlo. U Karlo wkoll naf illi wasallu l-ħin Tana wasal il-ħin propja biex u jkun jista' jlisti l-proġett. Allura x'taħseb Karlo? Nagħmlu xi ħaġa? Iva ta' jiena qatt ma naqta'. M'għandix dubju. Però ħanħallik. Jekk ma tkunx ħaġa tħadd. Tgħidlix se tagħmel issa. All right. Ara ma tagħmilhom li xi par imsielet, eh? Le, all right. Ma tantx nixtieq niġi niġri wara widintek. Mela, Karlo, l-qasrija tinsab lesta u xejn? Iva, bħalissa qed inħallija tinxef. Kull ma għamilt kif spjegajt l-ewwel għamilt sfumaturi ta' żewġ kuluri f'xulxin u bażikament kif tinxef imbagħad ħajkun hemm dak l-effett sajfi. Issa dal-effett nistgħu nużawh fejn irridu. Ġieri mhux biss fuq qasrija, ma nistgħu nużawh fuq amara, fuq fliexken, fuq affarijiet ta' ħġieġ, fuq affarijiet tal-injam, fuq kull ħaġa li aħna nixtiequ li jkollna effett partikolari li f'dal każ huwa l-isfumar għalmenu qegħdin noħolqu effett differenti minn dak li aħna forsi soltu mdorrijin bih li noħolqu kulur wieħed u darba flok kulur wieħed ħalloqna tnejn. Allura b'dal mod nistgħu nagħmlu qasrija biex inkabruha fih, imma fl-istess ħin qegħdin nisebħu ftit l-ambjent fejn din il-qasrija tkun qiegħda. Tagħmel differenza fil-fatt. U aħna llum ħallejniha plain, jiġifieri inti kif għamilt bil-qasrija l-oħra tista' twaħħlilha xi mold magħha jew xi ħaġa li għandek id-dar, jew inkella tista' tuża t-teknika tad-dekupaġġ kif għamilna fl-ewwel programm ukoll fejn twaħħal tissues magħha bil-kollha. Nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet. Xi żigarella l-emmulaw. Din tmurilla żigarella fil-fatt. Meta jkollhom xoffa hekk li tagħmel xi żigarella mad-dawra taqlaħħa ħafna. Eżatt. L-idea kienet li nispjega eżatt kif isir il-blending fil-fatt. Tallimtu lili wkoll għax jiena kont għadni ma tallimx kif nagħmel blending. Ma wasalna biex. Nispera li intom li qed isseguna tiġikom ukoll l-ispirazzjoni. Jekk għandkom xi ħaġa li dejqitkom pereżempju jew m'għadix toġobkom jew forsi jisma' kellkom xi ornament li xtrajtuh, għamiltu żmien b'dak il-kulur fil-kamra u issa dejjaqkom dal-kulur ta' soft furnishings, per eżempju, u tridu tibdluh. Forsi kellek kamra jinnaf bil-blu, tiddeċidi li issa tittamela bl-aċċessorji oranġu. Jew xi ħaġa. Kull ma trid tagħmel tieħu idea minn għand Karlo, tixtri ftit żeba u pinzell, garanzija, u tibda tagħmel l-ewwel passati tiegħek. U ma l-ewwel passata tibda tinbidel għalkemm fil-verità l-ewwel passata tikda xejjata. Għaxina kull meta nibda nisboħ ngħid mamma mia x'għamilt. Però sakemm tibda tagħlaq iż-żeba, x'inti wkoll kont qed tinna fl-ewwel programm l-importanti illi s-saffi taż-żeba ma nagħmluhomx ħoxnin u ġvera. Dik importanti ħafna biex id-daqqiet tal-pinsel ma jħorġux u z-żeba timxef kif suppost. Tajjeb. Karlo, grazzi ħafna ta' din il-ġimgħa, grazzi tal-mod ta' kif qed naħdmu wkoll biex inkunu nistgħu anki nwaslu dawn il-proġetti għand it-telespettaturi tagħna, grazzi lilkom li seguna, grazzi lilkom li għamiltu like fuq il-paġna tagħna ta' Vale, għaliex hemmhekk kienu Karlo se nkomplu nżommukom aġġornati wkoll b'aktar informazzjoni u proġetti ġodda u x'nafina. Grazzi wkoll il-kru tekniku li ta' kull ġimgħa iwaslilkom il-filmati tagħna u jwaslilkom il-programm ġewwa darkom. Jiena niltaqa' magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Dejjem fuq Net Television. Ciao.